Abela f'nofs bla preċedent wara ir reżenja ta' deputat Prim-Ministru l-insistenza li jibqa' il l-Gvernatur tal-Bank ċentrali Edward Ċikluna minkejja l-akkużi ta' frodi fil-konfront tiegħu taħt id-dinda f'Santa Luċija il prim ministru injora għal kollox is situazzjoni preżenti. Dan wara jiem ta' appelli minn diversi korpi konstituiti, NGO, sumijiet ta' akademiċi u issa mux tal-jiet tal-isan sitra et jattakkom. Wara illi tħabred dimostrazzjoni mis soċjetà ċivili bil parteċipazzjoni fost l-oħrajn tal-Movement Graffiti li Voice of the Workers, Republika, l-KSU u l-KNZ, Roberta Bela insista li l-poplu ma jirriċ protesti. Għali xek ħakku dan il-poplu għazistana, mhux mux teddit, mux protesti, laqdiet qed jappellaw sabiex il-gvern ma jibqax jattakka l ġudikaturi u l-ġurnalisti fil-waqt li sejħu għar-riżenja tal-eks-ministru Edward Ċikluna minn gvernatur tal-Bank Ċentrali. Santa Lucia, il-mesċejta tal lejber is-sokta bil-retorika negattiva u partigġana kontra l-Partit Nazjonalista, kif ukoll kontra l-eks Ministru Lorenz Gonzili, l-istorja u ritr, li dejjem fittex laqda f'pajjiżna tanti li kien l-unika Prim Ministru li għażel bħala President repubblika ta' Malta persuna mill-kamp politiku oppost, ċoħe lil Giorgia Bela. Fil-waqt li kompla bil-politika tal-aħna ta u l-umma, Roberta Bela naqas mill-indirizza l-kriżi li għandu fil-kurituri ta' Kastilja u fil-ċentru nazjonali laburista. Naqas mill-li l-krizi li ġab fuq u ustez bl-inkesta Vitals, naqas mill l-krizi illi għandu bl-iskandlu tal-benefici soċjali. U naqas mill kif se joħroċ l-poblu mill-krizi illi daħalna fija.